L-iskema tal-Covid Weight Supplement kienet ħafna iktar effettiva u ta' suċċess minn skemi simili madwar l-Ewropa. Dan kien is-sentiment ta' ekonomisti ewlenin f'pajjiżna wara li wettqu analiżi ekonomika ta' din l-iskema mas-sit thejournal.mt. L-artiklu ta' The Journal bbażat fuq l-analiżi tal-ekonomisti juri li l-iskema tal-Covid Weight Supplement koprit madwar nofs l-impjegati fis-settur privat f'Malta. F'ċertu setturi din l-iskema saħansitra koprit il-100% tal-impjegati. L-ekonomisti Maltin jinnotaw ukoll kif grazzi għall-iskema tal-Covid Weight Supplement li għalija sa issa ntefqu madwar €9 biljun, f'pajjiżna fl-2020 kellna 67,460 persuna jaħdmu f'setturi bħal dawk tal-akkomodazzjoni u trasportazzjoni, żieda ta' 1060 impjegat mill-2019. Meta dan jitqabbel maż-żona euro intilfu mal-1,700,000 impjieg b'nuqqas medju ta' 3%. L-aktar pajjiżi affettwati kienu l-Estonja b'telf ta' 8.5% tal-impjiegi u Spanja b'telf ta' 8.1% tal-impjiegi. Dan skont statistika mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat. Fil-fatt, il-kumpens għal dawn l-impjegati f'Malta permezz tal-Covid Weight Supplement fisser bis 6% inqas fid-dħul mill-2019. B'kontrast l-istatistika tindika li l-kumpens tal-ħaddiema f'Ispanja naqqas is-salarji bi 19.3% filwaqt li f'Ċipru it-tnaqqis kien ta' 16% u 15% fl-Italja. L-ekonomisti Maltini temmu jgħidu wkoll kif l-iskema tal-Covid Weight Supplement f'Malta għandha żewġ vantaġġi ewlenin. Dik li tħalli lil min iħaddem juża lil ħaddiema tiegħu skont il-bżonn filwaqt jibqgħu gawdu mill-iskema u li tipproteġġi lil ħaddiema bidħul baxx billi xorta waħda jeqilgħu €800 b'mod komplet. F'pajjiżi oħra l-iskema tinħadem b'mod li talloka persentaġġ tal-paga tal-impjegat irrispettivament minn kemm tammont tal-paga.